Bil-ħwienet li jbijaw prodotti mhux essenzjali magħluqa bħala prekawzjoni kontra t-tixrid tal-coronavirus, ix-xiri online kompla jiżdied. F'din is-sitwazzjoni l-konsumatur huwa mħeġġeġ li jkun aktar viġilanti kif tispjega d-Direttur tal-Informazzjoni u r-Riċerka tal-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur Oded Vella. Qabel ma l-konsumatur iħallas għal prodott, importanti li waqt li qed jagħmel dan il-pagament jiċċekkja ċertu affarijiet fuq is-sit elettroniku biex jaċċerta li dak is-sit huwa sigur. Li għandu jevita żgur il-konsumatur huwa li jagħmel trasferiment tal-flus direttament fil-kont bankarju tal-bejjeħ. Il-konsumatur għandu jaċċerta wkoll li s-sit ikun sigur billi jara li l-indirizz elettroniku jkollu litra S u katnazz. Noqogħdu attenti x'jista' jkun li l-profil li jkunu qed injużaw ċertu persuni biex joffru ċertu prodotti għal beħ jista' jkun li dan ma jkunx ġenwin. Oded Vella spjegat li dawk li jixtru online għandhom perjodu ta' 14 jum biex jaraw jekk il-prodott li jkunu raw fuq l-iskrin tal-aġġeġġi tagħhom jew fuq il-kompjuter hux skont dak li xtaqu. Jista' jkun il-prodott ikun perfett, ma jkun fih xejn ħażin, eżatt kif imwiet mill-bejjieħ, imma sempliċiment aħna meta dan wasal għandna jew jirġa' bdilna, jew ma kienx skont l-aspettattivi tagħna, hemmhekk il-liġi tagħtina dritt li dak il-prodott nerġgħu nibagħtuh lura għand il-bejjieħ u nieħdu flusna lura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.